Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għal Lulju li għadda juru li l-ħaddiema fis-suq tax-xogħol żdiedu b'5.5% u f'Lulju li għadda kienu jgħoddu għal 208,413. Mir-rekords amministrattivi tal-Aġenzija tax-Xogħol Jobs Plus joħroġ li bejn Lulju tal-2017 u Lulju li għadda il-ħaddiema b'xogħol full-time żdiedu bi 11,528, jiġifieri żieda ta' 5.9%. Fl-istess perjodu ta' sena żdiedu b'4% jew b'2575 oħra il-ħaddiem li għandhom xogħol part-time bħala l-uniku xogħol tagħhom. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li f'perjodu ta' sena sa Lulju li għadda il-qatt naqas b'671 ruħ. Miċ-ċifri joħroġ ukoll li waqt li l-impjiegi fis-settur pubbliku żdiedu bi ftit aktar minn 1400, l-impjiegi full-time fis-settur privat żdiedu b'10,089 biex issa qabżu l-159,000 impjieg. L-NSO żied jgħid li f'Lulju li għadda ġiet irreġistrata wkoll żieda ta' 1280 persuna li jaħdmu għal rashom meta mqabbel ma' Lulju tal-2017. Joħroġ ukoll li ż-żieda fl-impjiegi full-time kienet aktar fost in-nisa milli fost l-irġiel. Fil-fatt waqt li ż-żieda fl-impjiegi full-time fost l-irġiel żdiedu b'4.9%, iż-żieda fost in-nisa kienet ta' 7.6%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.